Il-produzzjoni tal-passaport il-ġdid Malti issa daħlet fażi ġdida. Dan kif il-kumpanija Delaru temet b'suċċess l-aħħar testijiet fuq il-karta li se tintuża biex fuqha jinżammu b'mod sigur id-dettalji personali kollha ta' sit il-passaport. Il-passaport il-ġdid se jkun fost l-ewwel fl-Ewropa li se jkun qed jagħmel użu minn din l-aħħar teknoloġija. Is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli qalet li dan il-passaport se jkun iżjed sigur u jagħmilha iżjed diffiċli biex wieħed jiffalsifikah. Fost l-oħrajn materjal tal-kard illi se jkollna f'dan l-istess passaport ser ikun magħmul minn materjal polikarbonat. Dan il-materjal se jagħmilha aktar mod diffiċli biex wieħed jiffalsifika id-dokument fejn ikollna id-dettalji personali tal-applikant. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Identità Malta Anton Sevasta spjega kif il-passaport il-ġdid se jibda jitqassam lejn l-aħħar tal-2019. Qal li għalkemm il-passaport se juża teknoloġija ġdida u iżjed avvanzata li se tipproteġi l-identità ta' dak li jkun, il-prezz se jibqa' l-istess. Dak li jkun għandu jmur jbiddel passaport biss meta id-data tal-iskadenza tal-passaport li għandu tkun waslet fl-aħħar. Ovvjament il-prezz ħajkun l-istess u ma jkun hemm l-ebda tibdil fil-proċess tal-passaport preżenti. Dan għaliex il-passaporti li diġà hawn fiċ-ċirkolazzjoni huma konformi mal-istandards tas-sigurtà u għalhekk sakemm il-passaport ma jkunx skada, xorta waħda jista' jintuża għall-ivvjaġġar. Id-dera tal-passaport il-ġdid mistennija tkun waħda li tolqot iżjed lajn b'xenarji tipiċi Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.